ħbibti ġallorossi, bonġu, bonġu daqxie jibes, bonġu imma li wassal daqxie ta' messaġġ qawwi li jenna is-supporters tal-futbol. Il-messaġġ wieħed u sempliċi. Il-Bologna bla xi budget fenomenali, bla budget li tista' tgħid huwa limitat, budget li huwa sinonimu ma' tim li s-soltu jilab f'nofs il-klassifika u xogħlu kemm ma jaqax, imma tim magħmul b'ħafna ħsieb u mmexxi minn coach sod. Il-bieraħ tawna xhieda li qegħdin fejn qegħdin. Mhux qegħdin hemm kapriġġ. Li qegħdin fejn qegħdin mhux qegħdin hemm fortuna imma qegħdin hemm minħabba l-fatt li kien hemm ħafna ħsieb biex sar dan it-tim bla ismijiet bla zonati, imma kellhom u għandhom raj tajjeb. Tantu tajjeb ir-raj tagħhom li fil-fatt tim glorious bħal Manchester United qed jikkunsidraw li joħduh coach tagħhom. U naħseb is-sintesi tal-partita kelli nieqafaw ikun biżżejjed. Mela, x'ġara? Logħba mistennija ta' min jammira is-support Ruman li minkejja kien nhar ta' tnejn fis-sitta ta' filgħaxija il-ground reġa' kien sold out, jiġifieri fuq dik qatt. It-tim tar-Roma m'għandu għalfejn jikkomplejna minħabba l-fatt li s-sosten tas-support dejjem kien hemm, ifhimni kienet logħba li setet swit ħafna, jiena lija din logħba ma kienx ta' logħba ta' 3 punti imma kienet logħba ta' 6 punti. Tgħidu li rax qed jgħid iva. Dan l-opin dem nikkonsidrom bħala lob ta' 6 punti minħabba l-fatt meta jkun skontro diretto. Titlef inti ma mhux tellem erbaħx talli żid tlieta l-oħra ta' fuqek. Terbaħ inti iżid 6 punti. Imma il-logħba ġiet 3-1 għalkemm ngħid li 3-1 kien daqsxejn kattiv ir-riżultat mat-tim tar-Roma, imma ma rridx ngħid li l-Bologna serquh. Iktar milli ngħid 3-1 iktar kien ikun ġust 2-1, forsi 2-2. Imma naraw daqsxejn analiżi. Mela il-futbol kif taf, kif kulħadd jaf. Huwa magħmul minn events. Sewa, mela x'jiġifieri? Jiġifieri għandi jiġik l-okkażjoni jew taħtafa jew ma taħtafix. Fil-fatt ir-Roma l-bieraħ fil-bidu fl-ewwel ftit minuti kellhom fejn ikunu wieħed xejn minn fuq permezz tal-Xarawi. Imma wara diversi prestazzjonijiet brillanti ta' dan il-plejer dan fall-okkażjoni. Allura jien niġi ngħid El-Xarawi ħażin, allura jiena ngħid mhux tajjeb El-Xarawi le. Il-bieraħ kienet ġurnata fejn El-Xarawi ma brillax. U din inħaraq jien, pereżempju, tara ċerti supporters. U mhux fit-tim tar-Roma biss tiġri f'diversi supporters. Dawn irridu niftakru li l-players huma nies umani wkoll. Nies bil-feelings, nies bil-ħajja privata tagħhom, nies bl-inkwiet tagħhom, nies normali. Differenza li ħafna minnha ma jafuniex hekk u rridhom nafuhom ftit għax narawhom fuq it-television speċjalment meta jkun hemm il-kampjonat. Il-bieraħ ir-Roma dir u ngħidu l-verità
Der li kien timajjen, mux bil-fors timajjen, mela tilab inti. Issa rridu li għaddejna u rbaħna ħna mal-Milan, mela tajb bħal dik tal-Ewropa tilab għal periodu twil ta' ħin baxra minn nies ma taqsmekx. Mhux ovvja li tħossa, mhux ovvja li inti il-prestazzjoni mhux se tkun tas-soltu u fil-fatt dak li ġara l-bieraħ kellek toqgħod tara r-riżultatu hekk. Biss ejjew ma naqsux tafu kif nitkellem, ejjew ma naqsux il-mertu tal-Bologna. X'il-Bologna huwa tim tajb ħafna u għalhekk bdejt apposta b'dik l-introduzzjoni fejn għamilt eloġi għat-tim tal-Bologna. Ejja, Bologna kien ħaqhom. Kien hemm min il-menta referi. Il-referi kellu l-parti tiegħu wkoll imma naħseb jiena ma kienx daqshekk influenti fuq ir-riżultat. L-ikbar żewġ fatturi kienu tal-riżultat tal-biera kienu tnejn. L-ikbar żewġ fatturi wan. Bologna tim kompatt, tim mibni tajjeb ħafna u tim li qed jiġbir riżultat u tum li kejja ir-Roma il-bieraħ ma kienux l-istess Roma tas-soltu. Ħaġa ġustifikata, ħaġa li tinftiem, ħaġa li m'hemmx għalfejn toqgħod tagħmel ħafna panik fuq għax kif qedtilkom issa daw kollha huma umani u kulħadd jgħija. Ir-Roma issa ġejjin tour de force għaċ-Champions League fadal toroq minħabba l-fatt li bl-istess saħħa ta' Roma u dik kien inġustizzja kbira, hemmhekk jiddispjaċini jiena ħafna mbagħad. Most probably t-Taljani l-ħames post ħajħduh jekk mhux diġà ħaduh. Nispera li għall-inqas il-Roma li kienu katalisti, meta ngħid kienu katalisti iva, li tim jitlali f'tal-passat riċenti. Jitlalek ħafna drabi semi-final jew final li jġib punti qawwina l-koefficient tal-UEFA sewwa tkun inġustizzja jekk ir-Roma ma jagħmluhiex biex jidħlu fiċ-Champions League. To tell you the truth, l-iktar ħaġa nixtieq jiena hija din. Mhux li ngħaddu tru l-kampjonat imma li ssir ġustizzja ikbar li jekk alla jrid wara l-Bayer Leverkusen nitilu final fl-Europa League wara meta nitilu final mbagħad nerbħu eventwalment l-Europa League. Hija ħolma tiegħi tgħid li tixtieq ssir min ngħidlek la hemm iċ-ċans. Why not? Diffiċli ħafna. Jien għalhekk inħobb nitkellem meta nkun nitkellem fuq it-tim tiegħi nitkellem b'mod realistiku. Da mhux kulħadd jixtieq li t-tim tiegħu dejjem ikun hemm fuq. Ma huwa possibbli li t-tim tiegħek ikun dejjem hemm fuq? Le. U għalhekk li sħabi ngħidilhom meta tikkummentaw attenti. Toqgħodux itzikaw jew hekk. Iffokaw fuq tagħkom u bqgħu mexjin. Jien s'issa ħajti dejjem hekk għamilt, ma għadix kas jagħmel ħadd ieħor. Nara tiegħi u nibqa' dej. Għax tikbar għadu li sta jkollok inti huwa inti nnifsek. Roma. Huwa possibbli li Roma nerbħu l-Europa League? Why not? To tell you the truth, meta ġejna mal-Brighton kontadni mhux ħanejt. Ma ħanejt ebda xi ħaġa ħażina, mhux sa ngħid ma kellix fiduċja f'Daniele De Rossi, ma kontx naf ħadu xi jsarraf. U ngħidilkom il-pura verità mal-Brighton ħassejt li ċanna ċans ma ngħaddux. Al kontrarju mal-Milan, once rajt il-De Rossi qed ngħaddu. U qed ngħaddu minħabba l-fatt li illum il-plejers ta' Roma huma iktar konsapevoli fuq il-potenzjal tagħhom. Di hemm differenza bniedem jgħidlek jiena inti min tixtieq, hemm ieħor jgħidlek prostitu grazzi. Il-motivazzjoni, il-psikoloġija illum fil-futbol u f'kull ħafna aspetti oħrajn tilab rwol importanti ħafna. U jien nemmen li coach ta' suċċess għandu jkun ukoll psikologu tajjeb. Nelek il-turning point ta' Roma kien meta Mourinho u bekkem ngħid ma minix apposta ngħid meta qabżitlu għamel minn kollox biex dawn idejjaqhom u jiġri li ġara. Issa, jekk alla jrid, rġejna bħajna ċertu ritmu Roma
ritmu pożittiv, nispera ma jkunx hawn xi ħadd li jkun negattiv u jarmi dat-tet li għamilna fuq sempliċement logħba, kienet logħba fejn tlifna l-okkażjonijiet, biss il-referi għamel dik il-parti żgħira tiegħu imma ejjew nkunu onesti u naplawdu lil Bologna għal din il-prestazzjoni tajba ħafna. Prestazzjoni ma ġietx mixxejn ma kif spjegajtilkom sewwa, prestazzjoni li hija msejsa fuq dak li t-tim tal-Bologna għamel matul dan il-kampjonat. Minn hawn ħajkolli ngħaddi linja fl-istudju minn ġewwa l-Ġermanja sibt ħin għamil dan il-video ukoll għax il-bieraħ ukoll fil-passa nsab fuq xogħol ġewwa l-Ġermanja u xorta sarfu raskom kelli ċans insegwi t-tim tal-Roma. Il-logħba ifhimni kien hemm xi dawn determinanti akkużjoni determinanti bħal kull oħra, Bologna ma serqu xejn kemm kull ġejna d-Roma konna qasanna serqu xejn, biss ngħid forza Roma dejjem infakkarkom ukoll fil-YouTube channel tagħna u fuq kollox akkwistaw xi prodotti minn dawk li rriklamaw magħna. Jien se naqfaw u nsellmikom. Qed tfittex software ta' kwalità u li fl-istess ħin tibża għall-ambjent kull tip ta' deterġent li jinkludu skassatore tal-platti u tal-art li fihom inti tista' ġib il-fixkun tiegħek tibża għall-ambjent. Xarem oriġinali. Hemm 7 tipi ta' rwejjaħ differenti magħmulin minn ingredjenti naturali. Dan il-prodott ix-xarem oriġinali jinsab għal bejgħ mingħand il-ħwienet tal-Uso Sfuso ġewwa Rabat, Imġar, San Ġwan, Żurrieq u Għawdex mingħand il-House of Party li jinsab wara l-Arcadia. Għal aktar tarif ċempel 21450910 jew fuq il-paġna ta' Facebook Uso Sfuso Malta. Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-Kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Birkirkara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Il-ġurnata tajba, l-lejla tajba l-kulħadd. L-ewwel net nibda kif diġà mitt fuq il-Facebook tiegħi nifraħ il-sħab l-interisti għall-iskudetto tagħhom li rebħu l-bieraħ fil-għaxija sfortunatament kontrina it-tim ta' Milan. Nemmen li xorta kien jew ieħor mhux nemmen xi ieħor kienu xorta ħajjeħduh
però ovvjament ħaduh il-bieraħ. Kienet partita li naħseb għalkemm il-riżultat ma kienx daqna ma kienx daqshekk performance ħażina, kellna ċans fejn niskuraw iktar, kellna ċans naqalaw iktar, però naħseb illi l-bieraħ kompla nikkonfermaw illi wasal it-tmiem ta' Stefano Pioli fit-tmum tiegħu ta' Milan. Nemmen li l-bieraħ għamel żball ieħor għax nemmen li Chukwueze u Okafor u speċjalment Ġirur attakkanti li għadu sib ix-xibka sal-lum kellhom jitlu qabel u naħseb il-bieraħ ħerġajna rajna oħra performance diżastruża ta' Rafael Leao. Naħseb il-bieraħ l-aqwa player li kien hemm fil-ground kien Yasin Adli u bilt miegħu ma li qal fil-konferenza li għamlulu wara fej qal illi hemm bżonn ta' players iktar b'saħħithom biex insaħħu it-tim ta' Milan. Ovvjament għandna target illi nġibu t-tieni stilla il-vera tieni stilla l-istaġun illi ġej. Jien onestament ma tantx għandi ħafna x'inżid ħlief illi l-ewwel gowl li Aċerbi tħall waħdu seta' jiġi evitat u naħseb ukoll Tomori seta' markaturhom iġġiex gows stajna evitajnihom sakemm fl-aħħar sibna x-xibka u mbagħad bastoni ħlejna wieħed barra mill-linja. Ġifieri nemmen illi bqajna nippruvaw u rajna il-qalb. Jena dak kien kollox minn naħa tiegħi ma tantx għandi x'ngħid, nerġa' nifraħ il-sħabi interisti mill-ġdid b'mod speċjali l-editur Antonello Abela għal l-20 kampjonat għax ovvjament matematikament il-matematika ma jista' jmerri ħattax fuq il-ground 19, però nagħmel appell lilkom l-interisti iċċelebraw però ħudu pjaċiri li tiċċelebraw b'mod uman li ma jweġġa' ħadd. Grazzi u l-lejl it-tajjeb. Mela, wara li hemmhekk smajna l-analiżi tal-ħabib tagħna Joseph Magri issa se jmiss id-daqqa tiegħi li ftit sigħat wara tmiem is-suppara finali, wara l-ewwel ċelebrazzjonijiet li kellna ġewwa l-Inter Club Malta, ngħid tiegħi fuq il-logħba bejn l-Internazzjonale Football Club u l-Espanjol, rrid ngħid il-Milan, skużawni, għax issa ngħidu kollox, ġibnikom isna id-derbi ta' Barcellona, l-Barcellona u l-Espanjol. Ma tistawx tiħdulna derbi wieħed. Is-sitt derbi l-irbana. Superjorità totali u kompli toħroġ biċ-ċar li Milano siamo noi. Volli anke dak li rajna l-bieraħ fil-ground fejn tista' tgħid l-Inter kontrollajna l-logħba. That's why we are the champions wara kollox. Mhux hekk. Biss nibda nagħmel analiżi fuq il-logħba Inter li ħriġna full team. Bilħaq. Għax ma nistax illum ma nistax ma ngħidhomx ċertu affarijiet. Blew center forward. Come on. Blew center forward ridtu tirbħulna. Naħseb anki fuq Football Manager kapaċi nilgħab aħjar lew center forward. Kif rajt il-line-up tagħhom f'qajt nitħajna. Sinċerament qed ngħidha, lew center forward. Ara vera, Pioli mhux tal-li he's on fire, tal-li naħseb Junior he will be fired. Ħalli nkunu qed lew center forward. Insomma, kont qed ngħidu li kienet logħba kontrollata mill-plejers tagħna, ħallejnihom jisfugaw mbagħad meta ġejna s-siju skurjajna żewġ goals li iddeċidew il-logħba prattikament. Aċerbi bir-ras u gol di Rasoterra ta' Turam. U nagħmel parentesi żgħira rigward id-derbi u l-goal scorers tagħhom. Mela Aċerbi kien plejer illi iddeffes f'diversi kontroversi ta' Lazio Milan, fosthom dik il-famuża daqqa sardonika li għamel wara l-gowl tal-2022. Ir-raġuni għalfejn l-Aċerbi ma rettux għal-bidu. Tajjeb li ngħidu. Voldieri. Minn hemm ingħalaq dak il-kont. U t-tieni gowl
Skurja player li kien fidejn il-Milan għal ħafna żmien, imma Marotta seraqulhom satej, il-kbir Marotta, qed nirreferi għal Marcos Thuram. Volliri, hemm min jgħid li Thuram huwa player ħażin u hemm min jgħid li gatti tal-Juventus aqwa minn Acerbi, imma daw il-haters poveri illużi Volliri, għax irridu nfakru din ukoll. Min huma jafu, mhux qed insemmi ismijiet ta' min huma jafu Volliri, imma jafu qed nirreferi għalihom. Issa jistgħu jmorru jikkrepaw u forsi jerġgħu joħoldu s-sena d-dieħla, forsi. Insomma, u mhux dik li rridu ngħidu lil Acerbi ħallew waħdu. Kienet il-markatura faċer, fuq il-gol ta' Acerbi. Fej jiskurja b'mod komdu. Apparti li Thuram mbagħad skurja 12 gol tal-istaġun illi għamel gol ta' bomber di razza li hu raġoterra Volliri. Sommer ġab sejf ta' jibħi minnom, għalkemm fl-azzjoni ta' wara rridu ngħidu wkoll proset il-Manjana ġab sejf tajjeb ħafna. Naħseb konferma li fl-Italja bħalissa l-aqwa bowlers li hemm mis-serja puntu Sommer u Manjan. Volliri dawk iż-żewġ saves li sab, tlifna ċansijiet ukoll, imma ngħidu hekk, ir-riżultat hu li hu. Volliri l-Inter li rbaħna l-logħba u mbagħad ġabu l-gowl tal-konsolazzjoni b'Tomori li prova ovvjament jikkarika l-sħabu biex forsi jew aħjar minn għalihom iġibu draw. Le kienet logħba ħanejdu hekk li rbaħna b'mod meritat. Domanda li xtaqt nistaqsi però lir-referi Colombo. Alright, il-Teo Hernandez keċċejtu, imma kellu jitkeċċu mill-ewwel kwarta ta' għax għażdet logħba. Għażdes logħba. Jiġġieled ma' dak, jiġġieled ma' ieħor, għadli ieħor illi ħaseb illi qiegħed jilgħab Street Fighter u jiġġieled ma' dak u jiġġieled ma' ieħor. U kif jgħid il-Malti, ħalla ma jħallas bin-nar ta' ħadd Volliri u ir-riżultat wera wkoll il-fatt li mbagħad fl-aħħar battew ta' kollox kien dik il-ġida bejn Teo Hernandez u Dumfries. Naħseb li Dumfries niżel għall-ġlied. Jiġifieri, imma Hernandez kien ilu jipprovoka jqażżes kull mejja ngħidu kollox. Kellu jitkeċċa minn qabel. U mbagħad is-sabiħa Barella jaqla karta safra mill-ewwel, Lautaro Martinez jaqla karta safra mill-ewwel tgħidulix għax bikkej u mhux bikkej, imma dawn huma affarijiet illi irrid ngħidhom. Jiġifieri. Issa, mhux se noqgħod nelabora iżjed fuq il-logħba, li kelli ngħid fuq il-kampjonat għamiltu fid-diskors tar-rebħa illi hemm fuq il-Facebook page tagħna li tellajt fis-satra tal-lejl li għadda. Ovvjament issa jibda xahar ta' ċelebrazzjonijiet mistħoqqa u wkoll infakkarkom dan il-flok li qiegħed irebbieħ bħalissa se jkun parti minn merchandising li ser noħorġu flimkien ma' Brandology minn hawn ftit ukoll ikolkom ir-riklami jkollkom iżjed informazzjoni kif tistgħu takkwistaw il-prodotti li l-Kamra Sportiva u Brandology qegħdin iħejjulkom għall-okkażjoni tat-tieni stilla. Jiena issa naqfaw, grazzi dwar il-sponsors tagħna Kimi Clean, Game Breaker, Spaces, il-Katalan u The Barber u nħeġġitkom biex tużaw is-servizzi tagħhom. Għaliex indirettament ukoll tkun qegħdin tgħinu l-Kamra Sportiva tkompli tella l-kontenuti li qed ittella. Infakkarkom ukoll fil-YouTube channel tagħna fejn intom hemmhekk tistgħu ukoll taraw il-programmi kollha illi qed noħorġu ta' kuljum l-appuntament li jmiss huwa mal-viċi editur u ħabib tiegħi Mark Xkembri għada fit-8 bl-analiżi tal-logħba Juventus Lazio tal-Coppa Italja. Ħudu ħsieb, Forza Inter u nerġgħu ngħiduha, i kampioni dell-Italja siamo noi.